Għall-Gvern Laburista ta' Robert Abela is-serq fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma qisu xejn mhu xejn, hekk kif ħadd ma jaf fejn qed imorru dawn il-miljuni misruqa minħall il-poplu Malti. Mistoqsi minn Net News jekk għadux jemmen il-Partit Laburista raħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Ministru Rodrigue Galdes baqa' jirrepeti id-diskors politiku illi ssawwar fuq illużjoni. L-iktar ruħs tad-dawl u l-ilma li sar kien meta aħna tlajna fil-Gvern fl-2013 fejn bil-fatti il-kontijiet tad-dawl u l-ilma traħsu 25%. Iżda l-verità hi li fit-8 snin ta' Gvern Laburista insterqu madwar 6.5 miljun euro fis-sena, li ammontaw għal 50 miljun euro. Da meta l-qasam tal-enerġija kien il-flagship tal-Partit Laburista, iżda għamel ħerba minnu. L-eks-Prim Ministru Joseph Muscat kien wiegħed li se jkorreġi l-anomaliji fis-sistema tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Madankollu l-Gvern ta' Robert Abela baqa' m'għamel xejn dwar dan u għadu qed jisraq lill-poplu, serq li huwa riżultat tal-mod ħażin li bih l-arms jikkalkulaw il-konsum ta' kull unit. Quddiem din is-sitwazzjoni l-Partit Nazzjonalista huwa kommessi jirrifondi il-miljuni ta' euro li l-poplu ilu jinsteraq fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma sa mill-2013.